Li qabel kollox nidu nagħmlu ċara bħalma diġà minni ċara kemm il-darba li tmiem tal-impjieg tas-Sur Malija m'għandux jaqsam xejn ma' policies ta' inklusività. It-tkeċċija jew it-tmiem tal-impjieg ta' Mario Malija iħollu jorbot fuq accountability. Aħna kemm darba ġbinu l-attenzjoni biex ikun accountably lejn ir-rettur u lejn il-bord saħansitra fil-final warning li aħna batnielu għad tajnih iċ-ċans kollu biex jirratifika jew jikjarifika ċertu affarijiet biex jiġibu minn lajn ma' dak li aħna qegħdin nitolbu u għażel li ma jagħmilhomx. Jiena kien ikolli laqat kull ġimgħa miegħu, ġifieri ovvjament bil-COVID il-preżenza tagħna kienet tkun fi 3 taqsimiet kemm il-Kinder, il-Belt u Birkirkara, ġifieri konna nintaqgħu. Ġifieri imma ovvjament ċertu affarijiet aħna ma konniex inkunu nafu bihom. Jew insunu nafu bihom wara. Dan is-suġġett faqas waħdu mingħajr bla ebda konsultazzjoni miegħi jew diskussjonijiet miegħi, però nerġa' ngħid it-tkeċċija u t-tmiem tal-impjieg ta' Mario Malija m'għandux jassam fuq din il-ħaġa imma it's all about accountability.